Ġimgħa wara li s-siġar tal-fikus kienu qed jitneħħew mill-Pjazza tal-Mosta, issa tpoġġew 12 il-siġra tal-Ballut Fiqsari. Siġar li oriġinarjament kienu se jaħdu post is-siġar tal-fikus li kieku ma kienx għal protesti illi saru. Din is-saga kollha bdiet il-ġimgħa li għaddiet meta sar sfreġġu ambjentali fil-Pjazza tal-Mosta. Hekk kif wara deċiżjoni li ttieħdet mis-Sindku Laburista bil-Barka tal-Era beda tqaċċit tas-siġar tal-fikus li kienu jsebħu din iż-żona. Tqaċċit li kellu jitwaqqaf ħestrem wara reazzjoni tal-pubbliku in ġenerali kif ukoll tar-residenti Mostin għal dan l-isfreġġu ambjentali li kien qed iseħħ. Sfreġġu li wassal ukoll għal mewt ta' bosta qasafar minħabba li ma sabux fejn jistkennu. F'post li ttella fuq il-paġna ta' Facebook tal-Kunsill Lokali, is-Sindku Laburista baqa' jipprova jiġġustifika d-deċiżjoni inizjali li ttieħdet li dawn is-siġar kellhom jinqalgħu. Dan li skontu il-post fejn kienu se jitħawlu is-siġar tal-fikus kien ikun iktar ideali minn fejn qegħdin illum. Bil-perit Chris Grech jgħid illi hija ħasra li ċ-ċittadini u l-Mostin ma tawx ċans il-proġett tal-Pjazza tal-Mosta jitlesta. Il-verità hi illi kieku r-residenti stennew sakemm jitlesta l-proġett tal-Pjazza tal-Mosta, kieku kien ikun tard wisq għas-siġar tal-fikus li kienu jispiċċaw jitqaxtu kollha. Kienu bosta l-Mostin li kummentaw fuq il-mezzi soċjali u li qalu li dawn is-siġar tal-fikus kienu parti mill-memorja kollettiva tagħhom fil-pjazza. Fejn apparti dan kienu jagħtu kenn lil ħafna qasafar kif ukoll lin-nies li kienu jistkennu taħthom mix-xemx, element li xorta se jibqa' nieqes alla volja tpoġġew is-siġar żgħar tal-Ballut.